Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġieled għad-demokrazija, għal-libertà ħielsa u għall-ġustizzja. Il-Partit Nazzjonalista se jkompli joffri politika għal ħajja aħjar f'pajjiżna. Messaġġ b'saħħtu li twassal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-erba' filgħaxija indirizza l-mass meeting fi Pjazza Tritoni, attività li permezz tagħha ntlaħaq il-qofol tal-festi li fakru il-kisba tal-indipendenza. Il-politika tagħna hija ħajja aħjar f'pajjiżna għaliex aħna nemmnu f'Malta u għalhekk aħna naħdmu għal kulħadd. Quddiem il-folla miġbura Bernard Grech tkellem dwar ir-rekit ta' frodi mill-benefiċċji soċjali u saħaq li pajjiżna spiċċa b'teddida serja għad-demokrazija fejn Roberta Bela u niesu qed ibigħu id-diżabilità fittizja biex jieħdu l-voti tan-nies. Gvern li qed jibqa' jakkes lill-poplu biex igawdu biss il-ftit tal-qalba. Roberta Bela huwa kompliċi. Għax anki hu minn din l-iskema tal-frodi tiegħu. Għax permezz ta' dan il-frodi huwa seraq il-vot tan-nies. Bernard Grech reġa' appella lil Roberta Bela biex jekk għandu x'informazzjoni dwar dan is-serq mill-benefiċċji imur għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Għamil stedina lill-ġurnalist tal-Wan u għetlu jekk għandek xi informazzjoni, xi allegazzjoni li ftit jiem qabel għamel ukoll Roberta Bela fuq xi membru tal-grupp parlamentari tiegħi tal-lum u ta' qabel elezzjoni, ejja issa stess miegħi għand il-Kummissarju tal-Pulizija ħalli jibda jinvestiga minnu fih. La ġie dak il-ħin u la għadu tfaċċa la u laqqas Roberta Bela sa issa u għaliex din hija gidba inventata. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li f'Malta m'għadux isalta nilħaq fejn spiċċajna ngħixu f'pajjiż fejn mhux kulħadd huwa trattat l-istess. Il-Kummissarju tal-Pulizija mhux qiegħed jagħmel xogħlu sew. Dan il-pajjiż m'għadux isalta nilħaq għax uħud mill-istituzzjonijiet inħakmu u ma jinstabux hemm biex jiggarantixxu drittijiet tagħna l-koll. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara ta' fejn irid li jasal pajjiżna. Aħna nemmnu u se nwettqu ekonomija ta' kwalità b'industriji moderni li jħallsu pagi tajbin bi standards għoljin. Viżjoni ta' pajjiż li ma jiddependix fuq l-iskjavitu modern imma fuq id-dinjità ta' kull wieħed u ta' kull waħda minna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif dan is-sajf kien karatterizzat minn bosta problemi fosthom tuħ fil-provvista tal-elettriku u nuqqas ta' sigurtà u skart fit-toroq. Bil-gvern wiegħed bosta affarijiet imma baqa' ma sar xejn. Wedu sptar mentali u baqa' ma sarx. Wedu t-tieni interconnector u għadu ma sarx. Wedu bridge u mbagħad mina għal Għawdex u baqgħu ma għamlu xejn. Wedu u ħarġu anka l-pjanti tal-metro u issa ħbewa. Wedu Università Amerikana. Wedu li San Luqa kellu jsir sptar state of the art. Wedu sptar ġdid f'Għawdex u 1000 gidba u weda oħra illi baqgħu ma sarux. Iżda l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jħaddam politika ta' konvinzjoni u mhux ta' konvenjenza. Irbaħna l-ġlieda għal Jean Paul Sofija. Irbaħna l-isptarijiet tal-poplu Malti u għawċi kollu. Irbaħna l-ġlieda għal verità. Issa rridu il-kol flimkien nirbħu il-ġlieda għas-sewwa, il-ġlieda għaż-żejr, il-ġlieda għal min jinvesti fer, il-ġlieda għaż-żaża, il-ġlieda għall-anzjani, il-ġlieda għall-lawċin, il-ġlieda għall-ħaddiema kollha, il-ġlieda għall-ħajja aħjar għalik. Marija Franca Lanza, Net News.